Fi Brussell ingħata bidu għall-laqgħa tal-Kunsill Ewropew li hija meqjusa bħala waħda importanti ħafna. Fuq l-aġenda tad-diskussjoni hemm il-Greċja, l-immigrazzjoni u t-talba tar-Renju Unit għal bidliet fit-Trattat Ewropew. Wara li fl-aħħar xhur il-Kummissjoni Ewropea żammet il-kelma li tniedi pjan għall-immigrazzjoni, issa jridu jkunu l-mexxejja Ewropej li juru impenn politiku li jagħti spinta l-implementazzjoni ta' dan il-pjan. Punti mill-pjan li żgur se jiddiskutu l-mexxejja huma relokazzjoni u risistemazzjoni tal-immigranti, ir-ritorn ta' immigranti li m'għandhomx dritt għall-ażil u l-kooperazzjoni mal-pajjiżi ta' oriġini u ta' transitu. Fost oħrajn il-Kummissjoni Ewropea qed tipproponi rilokazzjoni fi żmien sentejn ta' 40,000 persuna mill-Italja u l-Greċja u dwar dan ma qabilx kulħadd. L-istess ukoll dwar is-sistemazzjoni ta' 20,000 persuna fil-bżonn ta' protezzjoni internazzjonali. Fil-kummenti tiegħu qabel is-summit, il-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk sqar li għandu jintbagħat messaġġ qawwi lil dawk li mhumiex refuġjati li m'għandhomx garanzija li jibqgħu fl-Ewropa. Sostna li b'dan il-messaġġ biss jista' jsir progress reali ta' relokazzjoni mill-Italja u l-Greċja. Hawn Tusk tenna li solidarjetà mingħajr sagrifiċċju hija ipokresija. Dwar is-solidarjetà u responsabilità għadda messaġġ ukoll il-Prim Ministru Joseph Muscat u qal li huma dawn iż-żewġ kelmiet li għandhom jispiraw diskussjoni fi Brussell inkluż dwar il-Greċja. Is-sitwazzjoni tal-Greċja kienet diskussa wkoll mill-Ministri tal-Finanzi fil-Eurogroup tul il-jum u hawn reġa' ma ntlaħaqx qbil. Fi Brussell il-Ministru tal-Finanzi Malti Edward Cicluna indika li jista' jkun li qed tintilef il-paċenzja u rrimarka kif il-proposti mill-Griegi kienu għadhom deħlin. Il-kredituri tal-Greċja ma jridux jagħtu l-aħħar għajnuna finanzjarja lil Greċja jekk dan l-istess pajjiż ma jaqbilx li jimplementa aktar miżuri ta' austerità. Mingħajr din l-għajnuna finanzjarja, il-Greċja mhux se jirnexxilha tħallas biljun u 600 miljun euro lil Fond Monetarju Internazzjonali sa nhar it-tlieta li ġej. Is-summit li se jintemm il-ġimgħa se jiddiskuti wkoll il-pjan tal-Prim Ministru Ingliż dwar ir-referendum fl-Ingilterra u talbiet għal bidliet fit-trattat. Sar magħruf li nhar l-Erbgħa saret telefonata Prim Ministru Malti mill-Prim Ministru Ingliż. David Cameron fittex l-appoġġ ta' Malta dwar in-negozjar tal-pakkett tal-Ingilterra mal-Unjoni Ewropea. Malta għamlet il-pożizzjoni tagħha ċara li mhijiex favur bidla fit-trattat għalkemm lesta tiddiskuti b'mod flessibbli, sakemm dan ma jkunx inkludi bidliet li jaffettwaw kompetenzi ta' pajjiżi individwali bħat tassazzjoni.